essa. Mela, abbatna biċċa żgħira f'tej bajda. Għax qed innużaw il-ħajt l-abjad hemmhekk u xejn. Eżatt. Issa jien ħa naqgħad, aktar il-fuq. Minn fejn tkun qiegħda dritta biex nifhmu, aħna meta naħdmu l-petala ikun hawn din dritta sewwa, jien ħa naqgħad, naqal fuq minnha. All right? Issa ma kull petala jiena lejn naħdem, all right? All right, imma sfat ma jtmux għawgħi, bditt il-kelma. Ma kull petala li naħdmu. Tajiltom fuq xurxin. Biex huma jiġuna kollan daqs. Importanti. Għax inkella l-libsa. L-ewwel waħda kienet esperiment ma' mil-ċek imma t-tieni waħda ġitna aktar idea tajba. Unkejlu fuq xulxin. Għax inkella ħadd iġi l-libsa imxattra kif ngħidu. Alright, sitta f'sitta għedin. Mela, badni, għakun ta' nerġa' ngħidha. Issa din ġi ġemagħtuha nerġa' nagħta biċċa f'tejp oħra ħadra għandu ġar resta din. Alright, issa naħdem bl-aħdar. Qed jgħoddu omluk. Anke dak mela. Xi dak kif fil-county? Għurek faċli għalini. Għandawru għab l-aħdar, xa kħiċi saħna għamlu il-petal iħodu. U teħb najdu l-għom l-kuluri għamlu kullħat. Gosti tijaw. Daw kħiċu f-diversi kuluri, il-pupi. Ġifiri, tisak għabbel il-kuluri t-ixsi. Għara, tara l-linja da' unna għak zaħra ktar il-fuq. Unna monta. Unna ktar zaħra mill- xinjar zaħra, xma fimtejsi. Fej aħna naħdmu sewwa l-petala ma jkollniex del-wajra li ħallejta jekk id-dritta sewwa jiena ħanqabbad. Petala ma petala naqa' żgħira aktar il fuq. Alright. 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 Alright, alright żilta. Alright. Jgħod jagħtik għas x'najt, eh. Taf il-lura tinnota. Illu għandu waħda minn. Jien inni n-nota għan illi najda, ja? Illu għandu waħda minn dawk il-ġran, it-tajjen. Aħjarek, u. Mux aħjarek. Jien naħseb ħażin, eh. Tagħmel l-istol, ta' tiċċan tista' tagħmel l-istol bi l-kwieta. Mela. Issa b'kollox ħajkollhom 13, okej? Okej. Logħba interessanti din. 8 b'9. 8 b'10. U veru. Isma, ħana jdek se nagħmel. Ħa waqfek ti tawnek kamura l-pubbliċità. Xi niġu lura. Ħajkollna fadli nafsi tħin ieħor nkun nistgħu inkomplu nurruhom għaliex illum nirridu nippruvaw l-lestu s-sora sun bat il-ġimgħa diħlu għal aħħar programm. Ma m'għandix daqshekk xogħol, daqtar huma jridu jaħdmu minn irid jagħmilha irid jaħdem petal id-dar. Daqshekku. U dak huwa l-homework tagħkom għal dan is-sajf, okej? 10-10 l-iskor ħamorru għal pubbliċità għaliex il-logħba tinsab b'ħafta nerġgħu niġu lura ħalli naraw it-tim tal-okejn u t-tim tal-orajt min se nixxielu jieħu it-tlet punti tal-lunifaw.